falla kważi fl-iktar ħaġa faċli u bażika. L-immaniġġjar tal-iskart kif jista' jimmaniġġjalek saħtek, kif jista' jimmaniġġjalek l-enerġija, kif jista' jimmaniġġjalek il-futur, kif jista' jimmaniġġjalek u jagħtik l-opportunità li twettaq il-ħolm tiegħek. Dan huwa Robert Abela illi falla. Kien dan li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista telefonika li saret fuq Net FM dwar it-telqa li pajjiżna tħalla fih minn gvern ta' Robert Abela. Robert Abela tilef issa kull kredibilità għaliex lill-poplu, u mhux tafx il-poplu warrabjat u mfetat, ma hux qed jara iżjed il-poplu fih il-persuna li jista' jindirizza il-kwistjonijiet telqa madwar il-pajjiż kollu, il-ħnieġ. Inti semmejt l-iskart. Naraw daqsxejn anka rapporti dwar anka infestazzjonijiet ta' ġrieden f'diversi lokalitajiet, f'diversi bliet madwar Malta u għawdex. Għaliex? Għaliex dan huwa gvern li falla. Bernard Grech qal li din is-sitwazzjoni ma ġiġ biss minħabba li ma sarx investiment, iżda saret sitwazzjoni li mhux biss żdiedet il-popolazzjoni ta' pajjiżna imma għandna gvern li naqqas is-servizzi bżonjużi. Min qed jismana, qed imbagħtu aħna il-koll, qed ibatu il-pajjiż kollu. Jekk hemm xi ħaġa li jagħtana l-koll, din hija d-dibatija u din hija n-nuqqas ta' kredibilità li llum il-koll għandna Robert Abela bħala Prim Ministru ta' Malta u għalhekk imbagħad kompli jżdiedu il-kwistjonijiet fejn jitlu anke s-saħħa mentali, fejn in-nies ejjew qed jaraw illi m'għandhomx soluzzjonijiet. Għaliex qed jaraw li min suppost qed joffrilhom is-soluzzjonijiet mhux qed jagħtihomlhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista me referenza wkoll għal allegazzjonijiet ta' abbużi li qed isiru minn dawk membri Laburista bil-korp tal-Pulizija taħt Angelo Gafà għadu ma ħall ebda azzjoni. Hemm bżonn li Angelo Gafà jqum mir-raqda. Hemm bżonn li l-korp tal-Pulizija jinvestiga u ma jħares lejn wiċċ ħadd. Fid-daw ta' dan kollu Bernard Grech fakkar dwar il-festi tal-indipendenza bit-tema ħajja aħjar f'pajjiżna, attivitajiet li se jkunu qed isiru fi Pjazza Tritoni. Int għandek dritt li jkollok ħajja aħjar f'pajjiżna u jien għandi ġenn biex nofrilek dik il-ħajja aħjar f'pajjiżna. Jien u sħabi għandna ġenn bil-Malti ngħidu għandna feħta ġenn dik hija l-idjoma li nofrulek din il-possibilità. U għalhekk hemm bżonn li nibqgħu naħdmu għalik u għalhekk irriduk illi tkun magħna u għalhekk importanti li anke f'dawn il-fest tal-indipendenza tkun magħna biex inturi lil kulħadd li għandek tama u fiduċja li l-Partit Nazzjonalista jista' jtik il-ħajja aħjar f'pajjiżna. Bernard Grech ħeġġeġ biex kull persuna tattendi għall-festi tal-indipendenza. Aħna għandna fiduċja mhux biss fik imma aħna għandna t-tama u ċertezza u l-garantija li nkunu ta' suċċess għalik biex nofrulek ħajja aħjar f'pajjiżna u għalhekk jekk Alla jrid imbagħad fl-20 ta' Settembru niltaqgħu Pjazza Tritoni ħalli flimkien niċċelebra mhux biss l-indipendenza imma l-bidu ta' ħajja aħjar għalik. Chris Simmamo għal Net News.